Hello tfal, kif intkom? Ġieli kontent tara television u ġew quddiemek filmati juru tfal bħalek neqsin mill-ikel u jsofru l-ġuħ. Jew ġieli smajt stejjer ta' tfal li jixtiequ jmorru l-iskola imma minħabba nuqqas ta' flus ma jistgħux. Għal-jum minn karità se nkunu qegħdin niċċaħħdu ftit matul il-ġimgħa u mill-ħafna li għandna ngħinu lill-oħrajn. Il-Pear Space tal-lum jisimha Ikla iżgħar għal-qalb ikbar. Għaliha għandna bżonn karta vojta u xi ħaġa biex tikteb, lapis, pinna jew kuluri. Aqsam il-karta tiegħek min-nofs u mbagħad għamel 7 linji mimdudin. Ikteb is-7 ġranet tal-ġimgħa fuq ix-xellug u waħħel il-karti x'imkien fejn tara l-familja kollha. Spjega lill-familja tiegħek li matul il-ġimgħa kulħadd għandu jiċċaħħad minn xi ħaġa tal-ikel bħal deżerta jew tiklu iżjed sempliċi mis-soltu jew xi ċikkulata inqas. Ma' kull jum li jgħaddi immarka l-jum. U poġġi l-flus li tkunu frankajtu f'bott jew karus. Fl-aħħar tal-ġimgħa bħala familja għoddu l-flus u ġbrom ġewwa envelop biex f'jum il-missjoni dawn jingħataw lill-uffiċċju missjonarju li l-għan tiegħu huwa li jgħin lil dawk inqas ixxurtjati minnha f'pajjiżi fqar. Matul din il-ġimgħa ta' kuljum, għid talba għal bżonnijiet ta' dawk li huma neqsin mill-bżonnijiet ta' kuljum u tlob għan-nies madwar id-dinja biex niftħu iżjed qalbna għal bżonnijiet ta' xulxin. Saħħa ħbieb sakemm nerġgħu niltaqgħu.